Atmosfera mimlija enerġija u entużjażmu fl-iskola primarja ta' San Pawl il-Baħar, f'attività li żewġet żewġ inizjattivi importanti fil-qasam tal-edukazzjoni u l-isport, il-programm Ready Set Play u l-Malta School Games 2026. Il-qofol tal-attività kien il-mument simboliku tal-oti tat-torċa, meta l-istudenti ta' San Pawl il-Baħar għaddew lill-istudenti oħrajn mill-Melliħa, f'ġest li simbolizza l-għaqda, il-kontinwità u l-valuri tal-isport. L-attività kienet ippreżentata minn żewġ studenti ċkejknin li jattendu f'din l-iskola. Għalija l-isport jfisser attività fiżika u tieħu gost tagħmilha. It's fun, you're more active. It's like, for example, when you're outside and you're bored, you can just play around, do swimming or more like that. It's like to be active and have fun. It's educational. L-attività servit ukoll bħala evalwazzjoni ta' kif sejjer il-programm Ready Set Play li issa daħal fir-raba' sena tiegħu li qed jitħaddem fl-iskiel primarji kollha f'Malta u f'Għawdex fejn it-tfal qed jipparteċipaw f'żewġ lezzjonijiet ta' edukazzjoni fiżika fil-ġimgħa. Kenna basketball bejna nidribiljaw u mal-cones, u mbagħad kien hemm station oħra tfal oħrajn li bdew jidribiljaw mal-mixing cones. Konna qed nilagħbu futbol mal-cones għax nidribiljaw għand cone u mbagħad nimxu lura bil-ballun. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Jude Zammit spjega li bi programmi bħal dawn it-tfal qed jikbru f'ambjent li mhux biss jiffoka fuq l-akademiku, iżda wkoll fuq is-saħħa u l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Inħobb insemmija ħafna jien li l-itfal jitalmu jirbħu u jitalmu jitilfu, illi inti hemm opportunità fiha dik kif inti tikber u mhux għaliex tlift ħadd titkisser biex ngħidlek, u li meta tirbaħ ukoll kif għandek taqsam ir-rebħ ma' ħadd ieħor b'mod pożittiv. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima qal li f'attivitajiet bħal dawn il-messaġġ ikun ċar li l-isport jaqgħad, jgħallem u jibni ġenerazzjoni aktar b'saħħitha.